In-nuqqas ta' interess, id-diżinformazzjoni u nuqqas ta' riżorsi huma fost l-akbar sfidi li qed tħabbat wiċċhom magħha l-medja tradizzjonali mhux biss f'Malta ma' mad-dinja kollha. Dan stqarru l-Editor-in-Chief ta' The Times of Malta Herman Greff kummenti ma' TVM News waqt konferenza li fakret id-design anniversarju mitwaqqif tal-istess ġurnal. Is-Sur Greff qal li llum meta tiftaħ il-medja soċjali tiġi f'dubju jekk dak li qed taqra hux minnu jew le. Attribwixxa dan għal kumpaniji kbar tat-teknoloġija li qal li jriduk tisma' dak li trid u mhux il-verità. Żied li s-soluzzjoni hija li l-persuna tkun taf kif tuża tifhem u tqis dak kollu li naraw jew nisimgħu fuq it-televiżjoni, ir-radju, l-gazzetti u l-internet. Għalhekk huwa importanti li l-gvernijiet, speċjalment f'Malta bdejna naraw anzi forsi nisimgħu l-kelma media literacy. Jekk mhux se nindunaw kemm hu importanti li nkunu nafu il-differenza bejn il-fatt u l-miżinformazzjoni u d-diżinformazzjoni li xi ħadd apposta qed jipprova jbellalek gidba. Allura jekk mhux se nibqgħu hekk ħanispiċċaw bla media indipendenti. Is-Sur Grech kompla jgħid li l-medja indipendenti hija kruċjali biex l-informazzjoni ma tingħatax mill-medja soċjali għax qal li din tkun problema kbira għad-demokrazija. Il-President ta' Malta Miriam Spiteri Da Bono qalet li l-poplu ma jistax ikun silenzjuż quddiem drittijiet li jkunu qed jitkissru. Hija qalet li l-indifferenza twassal għal teddida għall-umanità. Saħqet li xogħol il-ġurnalist huwa li jinvestiga, jinforma u jeduka u sostniet li biex jagħmel dan irid ikollu l-formazzjoni meħtieġa. Il-Prim Ministru Robert Abela rrefera għal konsultazzjoni pubblika dwar ir-riforma fil-medja għal li din se tipprioritizza il-protezzjoni tal-ġurnalisti, issaħħaħ il-libertà tal-espressjoni u tħares l-integrità professjonali. Saħaq li l-livell kriminali tneħħa minn din l-amministrazzjoni mhux jara li jerġa' jiddaħħal iżda sostna li l-liġi ċivili tagħna titkompli toffri protezzjoni kemm lill-ġurnalisti ta' rieda tajba u rimedju proċedurali u kumpensatorju effettiv lil dawk li huma vittmi ta' dawk li abbużaw mill-libertà tal-espressjoni. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Perici Kalascione staqsa fejn jinsab il-ġurnaliżmu illum u kemm il-ġurnaliżmu għadu qed ifittex il-verità jew inkella kemm qed iċedi għall-aktar vuċijiet li jgħidu l-aktar. Huwa qal li l-ġenerazzjoni tiegħu ma kinitx taċċetta l-impunità u fejn kien hemm linji li ma setgħux jinqabżu. Huwa żied jgħid li l-Partit Nazzjonalista kien ma' The Times meta din ġiet attakkata fi żmien Gvern Laburista tas-sebgħinijiet.